F'sena minn twaqfet fuq il-Helpline 138 daħlu aktar minn 39,000 telefonata. 30,000 minnhom kienu indirizzati lill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA, il-bqija lill-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq ix-xogħol l-OHSA. Ma TVM News il-kap eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrik Bonnici qal li dawn iċ-ċifri juru kemm iż-żewġ awtoritajiet komplew joqorbu lejn iċ-ċittadini b'din il-linja li fakkar topera 24 siegħa kuljum. L-iktar elementi komuni huma l-ħinijiet ta' x'inhi tisir ix-xogħol, trabijiet, għandek dak huma t-tul ta' sena sħiħa. Però għandek elementi wkoll jew mistoqsijiet relatati ma' kontratturi, liċenzjar ta' kontratturi, skemi li jħarġu minn żmien għal żmien. Ġie apparti l-elementi qed naraw li dan qed ngħinu n-nies biex ikollhom kuntatt mal-BCA b'mod dirett. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA Josian Kutajjar qalet li t-telefonati indirizzati lil din l-awtorità kienu l-aktar dwar siti ta' kostruzzjoni u notat li żdiedu t-telefonati lill-OHSA minn ħaddiema dwar problemi fuq ix-xogħol. Ma' TVM News, Dr. Kutajjar appellat lil pubbliku biex iċempel il-138 anki b'mod anonimu minflok kif qalet qed jiġi notat li qed iseħħ spiss jinxterdu ritratti jew filmati fuq il-medja soċjali. Sfortunatament għad hemm numru sostanzjali ta' nies li minflok iċemplu l-138 jippustjaw fuq xi Facebook, xi video jew ritratt. Dispjaċir, din l-approach mhix qed tkun ta' benefiċċju la għall-ħaddiema u laqqas għalina. L-importanti huwa il-Helpline 138 għax dak huwa hemm 24/7, ġifieri hemmhekk hemm in-nies qed jirrispondu 24/7 u apparti nies li jirrispondu hemm l-ispetturi tagħna pronti biex jekk ikunu każijiet urġenti noħorġu b'mod immedjat. Stqarrija tal-BCA u l-OHSA kwotat lill-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard jgħid li f'sena fuq il-138 saru medja ta' 107 telefonati kuljum. Il-Ministru Attard qal li dan jixed l-irwol kruċjali tal-Helpline fil-protezzjoni tal-ħaddiema u l-pubbliku. Qal ukoll li l-Gvern se jkompli tejjeb dan is-servizz biex jibqa' proattiv u effettiv, jipproteġi l-ħajjiet u jsaħħaħ il-kontabilta fuq kull sit ta' kostruzzjoni.